Aħna għandna naqtfu mhux kollha l-istess, hawn min jaqdef 20 sena u min jaqdef l-aħħar 6 snin. Ġejjin minn familja ta' qaddiefa u mbagħad il-komplement ħajjaħna l xulxin kważi. Aħna trejnew is-sena kollha ġol ġim u minn imur CrossFit min jitrejnew hekk ġol klabb u mbagħad fl-aħħar ninaqdu u nagħmlu l-aħħar ftit xhur nitrejnew fid-dajsa Argatta. Qabel tibda t-tilqa kemm eċitament, titkellem naqaf fuq kif trejnjajt u x'għandek x'ħan nagħmlu, nitkellmu fuq ir-rieħ u hekk u nippruvaw nqogħdu kalmi kemm nistgħu. Meta nkunu naqtfu nikkomunikaw bejnietna, ma nikkomunikaw mhux dejjem l-istess, għax ġieli taqbad qatfa tajt kif aħna u tibqa' tilha biha. Ġieli jkun hemm bżonn forsi tuħsib naqal xulxin, jew nkella titkellem naqaf fuq ir-rieħ jew xi minn taħdejk, f'Argatta ma tkunx waħdek, hemm taħdejk, tittara li kulħadd iżomm il-lejn tiegħu hekk. Allura mhux dejjem l-istess, imma l-komunikazzjoni bil-fors. Aħna żammejna l-istess crew li kellna fir-Regatta ta' Marzu, ir-riżultat f'Marzu ma kienx daqshekk pożittiv, allura id-deċidejna l-Presidents of the Season nibqgħu flimkien, nippruvaw nimprovjaw, ninsaħħu l-affarijiet, ninsaħħu d-dajsa, nsaħħu training biex inġibu riżultat iktar pożittiv. Fimni, li terbaħ huwa dejjem sabiħ, imma da mhux kulħadd jista' jerbaħ u dejjem jkun rebbaħ u tal-liefa. Ir-rebb huwa sabiħ, imma titgħallem it-telf u tibqa' dejjem tipprova terbaħ il-qudiem.